Uħud bħal kantanta Ira Losko mhux jiddejqu jitkellmu apertament, oħrajn bħad direttur artistiku Kenneth Zammittabona u l-eks kandidat laburista Felix Busuttil baqgħu totalment siekta dwar l-abbuż li seħħ fl-Orkestra Nazzjonali u fit-tmexxija tat-Teatru Manuel. Mal-Gazzetta di Malta Independent on Sunday, Ira Losko qalet illi l-ebda mara m'għandha tissikket aktar u aktar meta tipprova tirrapporta każ ta' fastidju sesswali. L-attur popolari El Montanaro min-naħa tiegħu stqar li jinsab diżappuntat illi dan kollu seħħ fl-industrija li tant iħobb, stejjer li meta semagħhom ġabulu dieqa enormi. Ma l-istess gazzetta l-attriċi Isabel Warrington qalet illi għalkemm m'għandix dettalji ta' dak li seħħ eżatt, xorta jibqa' l-fatt li dawn l-iskandli jitfgħu dawl ikraħ fuq is-settur kulturali. Hija insistiet li abbuż ta' dan it-tip mhux aċċettabbli u persuni fit-tmexxija ma jistgħux jagħmlu hekk. Fuq Net Television fl-aħħar jiem ikkummenta wkoll id-direttur artistiku Tony Attard illi għalih dan huwa każ ċar fejn l-istituzzjonijiet qed ifallu. Jekk l-istituzzjonijiet mhumiex dak insejħu a safe space, mela hemmhekk hija l-problema. Jiena nista' nitkellem f'numru ta' postijiet, imma jekk il-post fejn naħdem fih ma nistax nesprimi jew jekk niftaħ ħalqi b'xi mod jew ieħor kapaċi din ikun hemm tpattija fuq xogħli, fuq dak illi nagħmel, kif ġara f'istituzzjonijiet differenti, naħseb dik hija l-problema. Il-ġimgħa li għaddiet anke l-eks-deputat laburista Jean-Claude Mikallef stqarr li l-każ ta' fastidju sesswali fl-Orkestra Nazzjonali huwa inkwetanti għaliex qajjem dubji li seta' kien hemm abbuż ta' poter. Storja bħal din għandha tinkwetak qabel xejn. Għandha tinkwetak għaliex fuq żewġ lati, isma' dan għandek abbuż ta' poter u l-mistoqsija fuq ħafna nies hija dik. Iżda kandidat ieħor tal-Labour li dejjem ħadem f'dan is-settur għażel li jibqa' fil-muta. Dan huwa Felix Busuttil illi mal-Independent qal illi mhux se jikkummenta bi skuża li għad hemm proċeduri fil-qorti.